tal-Issir u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Sellimlek, Sister Teresa, il-paċi miegħek. Qegħdin semmija f'dan iż-żmien qaddis u llum fl-imkien magħkom nixtieq li nagħmlu riflessjoni fuq dan Ġesu. Wara li rajna d-darba l-oħra dan Ġesu, is-silenzju li żamm tul il-passjoni kollha mażul u flok Barabba, imsawwat qabel, inkurunat bix-xewk. Issa sa naraw imut. Imma issa jikser is-silenzju kif rajna d-darba l-oħra biex jgħidlu paqa frilhom ma jafux x'inhuma jgħidu. Ma jafux x'inhuma jgħidu jagħmlu. Imbagħad iħares lejn ommu, jgħidlek din il-ħaġa li fadalli jiena għandilhom ukoll u Alla lill-Ommu Marija biex tieħu ħsiebna. Ġrajja li ġarrab dan il-qaddis Ġesu biex isalva lili u lilek. Mhux ta' b'xejn ngħidulu nadurawk, Ġesu imberkuk għax b'salibek il-mewt tiegħek inti fdejtna. Nitolbuh lil Ġesu, nitolbu lil Marija li meta aħna xi xewk jaħbad ma' moħħna, xi problema, xi tbatija u ġieħ li ma tistax tissapportih. Nitwaħdu ma' Ġesu. Aqbad kurċifis f'idejk u ħares u ftakar li tbatija li bata dan li mallem divin qaddis tagħna biskiet. U inti prova sew biskiet ma' qudda miegħu. Ma nibqgħux ngħidu jien follower ta' Ġesu mela, ma tummix qudiemi bil-kuruna ta' xewk u ma nibqax nippretendi li l-kuruna tiegħi tkun bil-wart. Le, nitolbu l-Omna Marija lil Ġesu wkoll biex tuna l-qawwa u l-forza fit-tbatija tagħna biex bħalma Ġesu wara din it-tbatija qam rebaħna għall-ġenna, aħna nġibu quddiem għajnejna fit-tbatija nħallu tbissima tixref fuqna, tbissima għaliex? Għax aħna bħal Ġesu se jiġrilna qed imbagħtu imma dalwaqt jasil il-mument li mmorru ingawdu miegħu. Issa jiena kif nispiċċa sa nurikom din il-video clip ta' Ġesu qed jgħid l-aħħar kliem u jispira u jmut u wara nagħmlu riflessjoni ta' John. Behold your mother. Woman. Behold your son. Ellie! Ellie! Lama sabachthani. Into thy hands I commit my spirit. It is accomplished.
Issa nikkonsidraw lil Ġesu imut fuq is-salib. Nisimgħu żewġ għajtiet qawwija tal-mewt ta' Kristu. L-ewwel għajta, Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Għajta misterjuża, sinjal ta' tbatija ħarxa, vuċi ta' tama kontra kull tama, kant ta' rebħa fuq il-qawwiet tal-ħażen. Ġesu li ben fidil maffeċ midwejjaq tal-mewt kien ittentat li jċedi għall-isfiduċja, ixandar mis-salib bħal mamel fil-ġnien taż-żebbuġ li hu jaċċetta l-pjan ta' fidwa tal-missier kien qed jobdi totalment. It-tieni għajta naqraw Ġesu tajjatta kbira u ħarġet ruħu għajta qawwija, appella għal dik il-ħajja li qed jaħtfulu tnejda tas-sija ta' twelid bikja tal-ħolqien il-ġdid li twieled bis-saħħa tal-mewt ta' Kristu. Ġesu, il-ħabib fidil, avolja tradut miċħut imżebbla jikkonferma bħalma ġamel waqt l-aħħar ċena l-imħabba tiegħu lejna l-bnedmin. Għax ħadd m'għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Ġesu, bil-mewt tiegħek inti rrikonċiljajt kollox, dak li hawn fl-art u dak li hemm fis-sema, lilek nitolbu bi gratitudini. Ġesu, dawk iż-żewġ għajtiet tiegħek jagħmlulna l-qalb quddiem it-tbatija innoċenti u quddiem it-tnejjida tal-ħilqien kollu. Ġesu, permezz tal-passjoni u l-mewt tiegħek aħfrinna dnubietna u bl-ispirtu tiegħek ġeddet wiċċ l-art. Glorja u tifħil lilek Kristu, il-bidu u t-tmiem tal-ħolqien, inti tatina nixorbu l-ilma mill-lajn tal-ħajja. Jekku ejjew nippruvaw dawn il-ġranet li deħlin fihom. Nippruvaw iktar ma mpaċbċu, inżommu skiet, inħarsu lejn il-kurċifiss, naqbdu xi kurċifiss fidejna, xi santa ta' Ġesu inkurunat u nħarsu lejh u nitpaxxew u nirringrazzjaw għal dak kollu li għamel magħna. Ħafna milt magħna għażiż tagħna maħbub. Ġesu, dik id-divinità moħbija, dak il-ġisem qaddis imsawwat, imbiċċer, tħallinix nibża u mulej meta tiġina xi xewka. Għedna mulej nikkumbattu bħalma kkumbattejt inti xtrajtna lik kollox, taf inti li Ġesu jridna anka ftakru f'din il-ġimgħa u ħobbu lil mulej ħadd ingranaw iżjed fil-imħabba tiegħu. Ġesu jridna aħna immorru l-ġenna b'100% fil-karta tal-eżam irid ikollok 100. Isejjaħlek u jien għandi 50 u nitwerwer sa nagħmel fejn se jibatni. Li ħannara Teres 50 għandek, okej, daħal idu fil-but, joħroġ 50 oħra biex jagħmelhom li 100 u jdaħħalna. Basta nindmu. Ġesu mhux qed jippretendi li aħna jaf id-difetti tagħna qatt mhux se nġibuhom il-100%. Immu ġaġabhomna. Grazzi mulej Ġesu, għax permezz tal-ġrieħi tiegħek aħna ġejna imfejqin. Grazzi mulej.